Qatt ta' drag queens mal-mejda tal-Apostli. Fajnejn diversi din ix-xena li xandret il-ġimgħa flaxija fiċ-ċerimonja tal-ftuħ tal-Olimpjadi f'Pariġi ma kien iċċajr parodija tal-aħħar ċena ta' Leonardo da Vinci. Dan anqal diversi reazzjonijiet u kundanni b'mod speċjali mid-dinja Kattolika. F'kitba fuq X is-Sibt ikkundanna din ix-xena fost l-oħrajn l-Arċisqof Charles J. Scicluna li qal li dwarha kiteb lill-ambaxxatur Franċiż għal Malta biex juri d-diżappunt tiegħu u deskriva dak li der bħala insult tal-Ewkaristija. Fi stqarrija anki l-Konferenza Episkopali tal-Isfied Franċiża qalet li x-xena żufjettat bil-Kristjaneżmu u l-ħadd f'konferenza tal-aħbarijiet l-organizzaturi tal-Olimpjadi qalu li x-xena ġiet miżinterpretata. Clearly there was never an intention to show disrespect to any religious group. If people have taken any offense, we are of course really sorry. Tal-istess fema x-xandaru storiku Dr. Charles Xwiereb ma' TVM News, Dr. Xwiereb qal li l-idea tad-direttur artistiku taċ-ċerimonja tal-ftuħ tal-Olimpjadi, Thomas Joly, kienet tal-Bakkanalja. U assoċja l-idea ma dak li kienu jagħmlu l-Griegi u wara kopjawhom ir-Rumani fuq il-Monte Olympus minn fejn ħarġu l-Olimpjadi. U allura qegħdin il-Greċja l-Olimpjadi kien ikun għamlu festival ta' xorb u ikel. Sewa mal-Alla Dionisju f'dak li rajna aħna fuq it-television il-ġimgħa kien dak li kien kważi jarwien misbuħ blu bl-eneb ġorasu. Għal Dr. Xwiereb b'din ix-xena, Franza ridet tibgħat messaġġ ta' diversità u ta' festa. Kollox flimkien, l-idea kienet eċċellenti, imma din it-tfajla tan-nofs kien nara qawwija sedera barra u bir-raġġiera kulħadd tassoċja ma' Ġesu. L-isfijiet ħadu għall-ixka, daħlu għalija Franċiżi u bat ħada kulħadd, inkluż il-Vatikan, Malta, ġifier kulħadd. Jien naħseb falsa stikka. Kif jista' jkun li l-gvern jippermetti li jgħaddu biżmien jew jimmolestaw il-figuri ta' Ġesu jew l-aħħar ċena, eċetera, meta qed jonfoq il-miljuni biex jerġa' jirrestawra Notre Dame. Intant l-appuntament li jmiss għal Malta fl-Olimpjadi 2 filgħodu b'Gianluca Ketkuti fit-Trepp.